L-aktar riforma korrotta tal-ippjanar li qatt saret. Hekk iddiskrivija Ingram Bondin, il-President tar-Ramblers Association, waqt il-programm Perspettivi. Riforma illi Roberta Bela iddeċieda li ma jikkonsultax dwarha mal-poplu Malti u Awċi. Tul il-programm Ingram Bondin semma kif l-attivisti ilhom għal dawn l-aħħar sentejn jitolbu lil Bela sabiex jikkunsalthom dwar din ir-riforma, xi ħaġa li qatt ma saret. Issa Bondin stqar illi l-NGOs mhuma ser jitlu fl-ebda tip ta' konsultazzjoni għaliex din ir-riforma hija farsa u qal li Roberta Bela għandu jirtira dawn il-liġijiet kif qed jipproponi b'saħħa il-Partit Nazzjonalista. Din ir-riforma hija riforma bbażata biex jiddaħħal aktar abbuż ta' poter fis-sistema tal-ippjanar. U għalhekk ma kienx hemm konsultazzjoni qed jippruvaw jaħbuha u ppruvaw jgħadduha malajr mill-Parlament u issa ma rnexxilhomx. Bħalissa l-liġijiet huma l-istess għal kulħadd u kulħadd jaf x'inhu permessibbli f'kull żona. Iżda jidher li Roberta Bela jixtieq iddaħħal il-prinċipju tad-diskrezzjoni. Hekk kif il-bord ser ikun jista' jiddeċiedi għal min jixtieq jiddevja jew jagħweġ il-policy u lil min ser jobbligah insegwi strettament il-policy. Il-bord ħajibda jagħżel lil min jawwiġlu l-permess u min għandu jsegwiha l-policy. Issa jekk inti m'intix tal-qalba, ovvjament ikollok issegwi l-policy u l-kompetituri tiegħek li jew ma tal-qalba jew qed tixaħmu lill-gvern b'xi mod sewwa, dawk ħajtuhom trattament preferenzjali. Din il-ġimgħa bosta kienu laqdiet li jinġabru quddiem il-Parlament u tkellmu b'saħħa kontra din il-mossa. Bil-Prim Ministru joħroġ fuq barra tal-Parlament u jdawwara fuq dawk preżenti li huma mhumiex jifhmu dak li qed jitressaq. Mhijiex riforma tal-appelli prinċipalment, inti preżentajta bħala riforma dwar l-appelli. Din qed iżżarma l-ippjanar kollu mhux l-appelli biss, x'tagħmel l-awtorità tal-ippjanar. Tinsultani x'dan il-mod tgħidilna li maħniex nifhmuha tajjeb. Tkellimna mal-avukati tgħidilniex li maħniex nifhmuha tajjeb. Ingram Bondin min-naħa tiegħu insista li l-konsultazzjoni kellha ssir qabel u mhux wara li r-riforma tkun ħarġet bħalma qed jagħmel il-gvern ta' qabelha. Prim Ministru l-ewwel ikkonsulta ma' ċertu żviluppaturi sewwa ħarġ kitbulu din ir-riforma u ġi jipprova jgħaddiha mar-riforma tal-appelli li hija xi ħaġa li aħna tlabna u issa juża r-riforma tal-appelli biex jaħbi r-riforma l-oħra taħta. Sewa biex jibmina li jitħaq bin-nies. L-NGOs qed jappellaw lil Roberta Bela sabiex jirtira minnu fih din il-liġi. Liġi li saret sabiex tkompli tkisser il-ħidma tal-għaqdiet u tipprova issikkitom. Għalhekk l-NGOs huma deċiżi li huma ser jitlu fl-ebda diskussjoni rigward din ir-riforma.